Se jingħata bidu għal proġett ta' tindif u riabilitazzjoni ta' Wied Speranza fil-Mosta sabiex il-familji Maltin Wawċin ikollhom post ieħor fejn jimxu u jqattgħu ħin ta' kwalità flimkien. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli fejn spjegat li l-proġett se jsir b'investiment ta' €9,000,000. Il-wied mhux biss se jitnaddaf mill-iskart mormi legalment iżda se tiġi riabilitata l-ekosistema filwaqt li permezz ta' xogħol fuq l-ilquħ tal-ilma se jkun qed jiġi konservat l-ilma tax-xita. Permezz ta' dan il-proġett u anke permezz tal-ħidma li qed issir mill-ħaddiema ta' Parks Malta, qegħdin naraw li noħolqu passaġġ tal-mixi. Passaġġ li jibda mill-Kappella ta' San Pawl tal-Qlejja u jwassal sal-Kappella tal-Isperanza. U b'dan il-mod inkunu qegħdin nagħtu l-opportunità lil Maltin u Lawċin biex igawdu wied naturali ieħor. Id-Direttur Ġenerali ta' Parks Malta Idrina Tart spjega kif xogħol ieħor jinkludi restaw ta' strutturi rurali, ħitan ta' sejjeħ, pontijiet tal-ġebel u skontri li jinsabu f'dan il-wied. Dan il-proġett jifforma wkoll parti minn pjan fuq medda ta' 8 snin li jinkludi tħejjija ta' pjanijiet maġġuri għal 12 il-uħ tal-ilma f'Malta u Għawdex.